Anzjan ta' 67 sena minn ħadding li weħel sentejn ħabs wara li ammetta l-akkużi ta' traffikar ta' diversi persuni. L-akkużat li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ġie mixli li daħal persuni minn pajjiżi terzi illegalment u li għamel dikjarazzjonijiet foloz lill-awtoritajiet. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Carl Roberts spjegat li l-arrest tiegħu kien riżultat ta' investigazzjonijiet li saru b'mod konġunt bejn l-Aġenzija Identità u Jobs Plus. Min investigazzjonijiet irriżulta li r-raġel kien għamel applikazzjonijiet sabiex iġibu fil-fatt Malta għatta ħaddiema prospettivi li qabeż ferm id-domanda reali ta' ħaddiema li kellu bżonn in-negozju tiegħu biex jopera. Barra minn hekk, spezzjoni li saret minn Jobs Plus sabet li wieħed mit-tliet ristoranti tiegħu tal-kumpanija kien fil-proċess li jagħlaq. Restorant ieħor kien għadu ma fetax u tielet wieħed kienet tintuża bis-silkċina biex isiru kunsinni online. Meta Jobs Plus skoprit li l-ħaddiema kienu reġistrati bħala impjegati mal-kumpanija, iżda fil-fatt ma kinux qed jaħdmu hemm, l-awtorità temmet l-impjieg tagħhom u ġelithom iħallsu it-taxxi dovuti. Fil-qorti l-prosekuzzjoni komplit tispjega lil persuni minn pajjiżi terzi qalu lill-pulizija li raw reklami online għal waiters mill-Indja. Huma kuntattjaw lill-kumpanija u ntalbu jħallsu tariffa ta' €1,500. Waqt is-seduta l-prosekuzzjoni d-difiża qablu li l-akkużat għandu jingħata sentenza ta' sentejn ħabs għal raġuni li kkopera mal-pulizija u ammetta mill-bidu tal-proċeduri. L-avukat Gianello De Marco li bdiet tirrappreżenta lill-akkużat talbet li jinżamm f'kundizzjoni xierqa fil-faċilità korrettiva ta' Kordin peress li jbati mid-dijabete u pressjoni għolja. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Monika Vella kundannatu sentejn ħabs, iżda rakkomandat lill-amministrazzjoni tal-ħabs tiżgura li l-kundizzjonijiet ta' saħħa tiegħu jiġu sodisfatti.